Erbgħin mużiċist minn ħames soċjetajiet mużikali differenti li għadhom fil-5 sena tal-karriera tagħhom se jingħaqdu flimkien u jtellgħu kunċerti mużikali bl-isem ta' Żunżana. Minn dan il-proġett se jbenefikaw mużiċisti mill-Għaqda Mużikali San Leonardo ta' Kirkop, mill-Għaqda Mużikali Vittoria tan-Naxxar, 12 May Band and Social Club ta' Ħażebbuċ, Soċjetà Filarmonika Sagra Familja fil-Kalkara u Soċjetà Mużikali Santa Marija fil-Rendi. Il-mużiċisti se jiksbu esperjenza li jaħdmu flimkien u jtellgħu konċerti fil-lokalità ta' kull soċjetà mużikali. Erbgħin Farrugia Franz mill-banda 12 May qal li dan il-proġett ġie maħluq biex jgħin lill-studenti jarfu aktar l-irwol u r-responsabilità tal-mużiċisti. Dawn għadhom fil-bidu tal-karriera tagħhom. Għadna banda waħda bihom u dawn ħjesperjenzaw 5 kunċerti differenti. Kollha għandhom tema differenti l-kunċerti, wieħed minnhom fuq il-kultura differenti, wieħed minnhom fuq l-ommijiet, l-ħol minnhom fuq it-teatru, kollha għandhom tema differenti u l-mużika tesprimi din il-ħaġa. Il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi qal li bħala gvern aħna kommessi li nkomplu nsaħħu l-prodott kulturali lokali, filwaqt li nassiguraw li jkollna pjattaforma soda l-benefiċċju tat-talent lokali biex dan jibqa' jikber. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima faħħar dan il-proġett li minnu se jbenefikaw il-mużiċisti żgħażagħ. Iva, permezz ta' dawn it-tip ta' proġetti qegħdin naraw li żgħażagħ ikollhom rwol ċentrali fl-attivitajiet kulturali ta' pajjiżna. Qegħdin naraw proġett fejn l-Aġenzija Żgħażagħ qed taħdem mal-Kunsill Malti tal-Arti. Permezz ta' dan il-proġett qegħdin naraw li jkollha kollaborazzjoni bejn numru ta' każini tal-banet li l-qofol tagħhom huwa proprju dawn il-bandisti żgħażagħ. Bandisti żgħażagħ li jkunu qegħdin jieħdu biss mhux taħriġ f'dak li għandu x'jaqsam bħala mużika, iżda anke f'dak li għandu x'jaqsam bħala loġistika u ħajkunu proprju iċ-ċentru ta' kunċert illi permezz tiegħu ħajkunu qegħdin jollu il-livell kemm tagħhom u anke tal-każini kollha li ħajkunu qegħdin jirrappreżentaw. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Aġenzija Żgħażagħ flimkien mal-Għaqda Gażini tal-Banda, mill-Fond it-Taħriġ Mużikali taż-Żgħażagħ fil-Gażini tal-Banda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.